L-imsieba soċjali qed jingħaqdu magħna qed nibnu pjan flimkien mal-poplu bid-dialogu kontinwu dan il-pajjiż ħaqqu direzzjoni ċara għal garanzija ta' saħħa u kuntentizza. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt programm speċjali mxandar it-tlieta filgħaxija fuq Net Television li segwa l-indirizz li għamel il-Prim Ministru Robert Abela fil-Parlament b'diskors miżawt b'attakki partiġani. Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li minkejja tajjir ta' Abela xorta waħda wara l-budget il-poplu sebaħ fit-traffiku u bid-drenaġġ fil-baħar. Inti għada, mhux fit-traffiku ħatibqa', inti għada, mhux xorta se jkollok problema meta tmur l-isptar, inti għada, mhux xorta ħajkollok id-drenaġġ sfortunatament dal-gvern qed jermih il-baħar, inti għada, fis-sajf li ġej, mhux xorta ħinqatalek id-dawl, inti għada, mhux xorta se jkollok it-tniġġis tal-arja. Daħli ma jistax jifhem Robert Abela, ma jistax jifhem illi bit-tajjir ma jistax jimxi l-qoddim. Bernard Grech saħaq illi l-Partit Nazzjonalista ssejlu jitkellem għal aktar minn sentejn u nofs fuq kwalità ta' ħajja aħjar u insista illi ju verament jemmen f'din is-soluzzjoni u mhux għal konvenjenza politika bħal gvern. U insista illi l-Partit Nazzjonalista għandu pjan serju li jkompli jkabbar l-ekonomija u joħloq aktar impjiegi għal uliedna. 30,000 ġob ġdid ta' kwalità aħna se noħolquhom għaż-żgħażagħ tagħna. Se noħolquhom għal-Maltin u l-Awċin, għal-ħaddiema, għal-professjonisti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega illi dan il-pajjiż għandu bżonn direzzjoni serja li twassal għal tisħiħ tas-soċjetà u li tixpruna lil kulħadd il-qudiem. Bernard Grech insista illi ġurnata wara oħra qed jersqu aktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista sabiex l-isfidi tal-pajjiż verament insolvuhom flimkien. Direzzjoni ċara, kuntentizza, kwalità tal-ħajja u saħħa lil dan il-pajjiż li tant inħobbu. Francesco Catania, Net News.